Għat-tieni darba konsekuttiva fl-istess ġimgħa, id-domanda l-elettriku f'pajjiżna kisret ir-rekord meta laħqet il-565 megawatt tul il-jum tal-ħamis. Fl-2019, fis-sena ta' qabel il-pandemija, l-ula domanda kienet ta' 510 megawatts. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-Enemalta fil-Marsa, il-kap eżekuttiv l-inġinier Jason Vella spjega dettalji tekniċi wara l-tuħ ta' dawl li sofrew numru ta' klijenti fl-aħħar jiem. Il-ħsarat fis-sistema ta' distribuzzjoni żviluppaw minħabba sħana qawwija fuq l-infrastruttura u żieda fid-domanda. L-aktar żoni milquta kienu dawk tal-Mosta u n-Naxxar fit-30 ta' Lulju u Marsa Skala fil-5 ta' Wissu. Fuq 70% tal-każijiet, is-servizz ingħata lura f'inqas minn siegħa. L-inġinier Vella spjega l-miżuri li ttieħdu biex ingħata lura s-servizz kemm jista' jkun malajr, fosthom bis-sem ta' 180 ruħ li ħadmu fuq il-ħsarat. Sfortunatament, minn hawnhekk niskuża ruħi mal-klijenti li domna biex tajnihom is-servizz lura, kellna sitwazzjonijiet fejn ma stajniex nagħtu s-servizz mill-ewwel, pruvajna kemm jista' jkun fejn innotajna dawk il-problemi impoġġu anke generators.